Kien fl-2008 li Lorenz Gonzi minn wara dar il-Parlament approva żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa għal ħin nifsu u għal membri tal-kabinett tiegħu. Deċiżjoni li sfat fil-mira ta' kritika mill-aktar qawwija għaliex intqal li mhuwiex ġust li waqt li l-poplu kienet jintalab jagħmel is-sakrifiċċji, il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari ingħataw żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Lorenz Gonzi baqa' jiddefendi din iż-żieda u kien biss fis-6 ta' Jannar li għadda meta wettaq rixaffel fil-kabinett li ħabbar li kienet jissospendi din iż-żieda. It-tnej flaxija fil-Parlament għal mistoqsijiet tal-Wip Laburista Joe Mizzi, Lorenz Gonzi qal li ż-żieda se terġa' tidħol fis-seħħ ma li pajjiżna jkun f'sitwazzjoni li jista' jiġġustifika. Dik is-sospensjoni ma saritx biss għal din is-sena imma tieqfa' in vigore sakemm pajjiżna ikun f'pożizzjoni li finanzjarjament ikun jista' jiġġustifika li jirrevedi dik id-deċiżjoni. Mistoqsi minn One News għar-reazzjoni tiegħu, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li din id-dikjarazzjoni turi li Gonzi PN jerġa' jiġi elett se jerġa' juhu ż-żieda skandaluża ta' 500 euro fil-ġimgħa. Ċert li jekk il-Prim Ministru jerġa' jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss, imbagħad ħajku qiegħed jgħid xi ħin jew ieħor li l-ekonomija tippermetti u ħajerġa' jibda jieħu 500 żieda fil-ġimgħa. Joseph Muscat qal li dwar iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa il-pożizzjoni tal-Partit Laburista hija l-kollox differenti. Qed ngħidu li aħna dik it-tip ta' żieda skandaluża dawk il-livelli żgur li ma nistgħux naqblu magħhom u żgur li s-sitwazzjoni kif il-Gvern Laburista iżhom il-livelli ta' pagi tal-Prim Ministru, tal-Ministri kollha fil-livelli kienu fl-2008.